Fjum id-9 ta' Mejju il-Knisja f'Malta tiċċelebra l-festa liturġika ta' San George Preka, saċerdot u fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina l-Isranija magħrufa bħala il-Mużew. Dan il-jum jimmarka wkoll 20 sena mill-beatifikazzjoni tal-istess Qaddis Malti meta l-Papa Giovanni Paolo II beatifika lil Dun George Preka flimkien mal-beati l-oħra Maltin Ignazio Falzon u Marija Deotata Pisani. Imbagħad kien propju nhar it-3 ta' Ġunju tal-2007 meta l-Papa Benedettu XVI iddikjara l Dun George Preka bħala qaddis. San George Preka mhux biss ħadem biex jitwaqqaf il-mużew u jiżdied it-tagħlim tal-fidi nisranija, iżda ħadem ukoll biex tissaħħaħ il-librerija reliġjuża bil-Malti fejn fost l-oħrajn traduċa siltiet mill-Bibja. L-istess qaddis huwa magħruf bħala l-moħħ wara l-misteri tad-dawl fit-talba tar-Rużarju. Dan it-talb huwa meħud minn talb privat li Dun George Preka kien tal is-soċji tiegħu biex jingħaddu minnhom privatament b'xi tibdil żgħir jiġi misjut mal-misteri l-oħra tar-Rużarju mill-Papa Giovanni Paolo II fl-2002. Dun George miet fis-26 ta' Lulju tal-1962 f'Santa Venera fejn qatta l-aħħar xhur ta' ħajtu. Il-qudisa tal-funeral kienet iċċelebrata mill-Isqof Emanuel Gallia fil-Knisja ta' San Gaetano fil-Ħamrun. Illum il-parroċċja ta' Swatar f'Birkirkara hija dedikata lil dan il-qaddis.